Numru ta' stejjer li żviluppaw f'dawn l-aħħar ġimgħat waslu biex reġgħu tefgħu del ikraħ fuq il-korp tal-pulizija u l-mod kif qed jala għajnejh sabiex ikunu aġevolati ċerti persuni. Il-ġimgħa l-editorjal ta' The Malta Independent qal li l-korp kien wieħed mill-entitajiet li l-aktar li semmew f'dawn l-aħħar snin. Taħt it-tmexxija preċedenti tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat, il-Kummissarju tal-Pulizija kien jinbidel kważi kull sena. B'ħafna kienu jgħidu li l-korp kien jinsab taħt pressjoni sabiex ma jinvestigax allegazzjonijiet ta' kriminalità marbuta ma' membri tal-gvern stess. Meta Robert Abela sar Prim Ministru ta' pajjiżna huwa appunta lil Angelo Gafà bħala Kummissarju tal-Pulizija u hawn ħafna ħasbu li l-affarijiet kienu se jitranġaw u fl-ewwel xhur ta' Gafà fit-tmexxija tal-korp l-affarijiet deru li serin tajjeb tant li kienu qed isiru numru ta' investigazzjonijiet. Iżda f'dawn l-aħħar ġimagħtej jgħid l-editorjal ġraw affarijiet li reġgħu ħaduna fil-passat u fakruna f'dak li kien qed jiġri qabel. L-ewwel każ huwa dak ta' Brian Xkembri, is-sit ta' More Supermarkets, fejn f'dan il-każ il-pulizija kienet ilha tkaxkar saqajja sa mill-2014 għaliex kienet taf li Xkembri ħarab minn pajjiżna u mar joqgħod ir-Renju Unit. Dan kollu qajjem diversi mistoqsijiet dwar ir-raġuni għaliex il-pulizija ma ġixxietx qabel u għaliex kien hemm dan id-dewmien kollu sabiex Xkembri jiġi investigat. It-tieni każ dak ta' Josef Galea huwa aktar gravi mill-ewwel wieħed. Galea kien jaħdem mal-Awtorità Maltija tal-Gaming fejn dan l-aħħar kien arrestat l-Italja wara li kellu mandat ta' arrest mill-Ġermanja b'rabta ma' evażjoni ta' taxxa. Il-mandat ta' arrest kien ilu fis-seħħ aktar minn sena u minkejja dan Galea ingħata permess li jsifer minn u lejn Malta kemm il-darba. Dan il-każ qajjem numru ta' mistoqsijiet dwar kif il-pulizija ħallit lil dan ir-raġel jivvjaġġa minkejja li kellu mandat ta' arrest, mistoqsijiet li jitfgħu dell-ikraħ fuq it-tmexxija tal-korp.